L-istudenti jaqblu ma' l-abbozz tal li, ta li jiggarantixxi l-libertà tal-espressjoni fuq l-internet u li dani isir dritt ċivil kif tħabbar mill-Prim Ministru Lorenz Gonzi il-ġimgħa li għaddiet. Il-Prim-Ministru għal li sejra saħdan la buħas tal ferba drittijiet fundamentali fil-qasam tal-informazzjoni tal-teknoloġija. l aċċess min ta' persuna l internet dritt tal-informazzjoni, libertà tal-espressjoni fuq l-internet u li wieħed jiddaċidi x-informazzjoni jikomunika per tal-internet. Dwar tkellimna ma l-studenti tal-Universita. Jena naqbel li għandu jisir ċivili iva. Nimmaġna li għal li d-ċizjoni tajba

Iva, jena, naqbel li l-internet għandu jkun miftuħa l-kullħat, għax kunem kħatir s jesprimi ruħu u jgħam l-idejat tijaw. L-internet tissa u importanti mis soċieta tal-lum u naħseb li Iva għandu jkunem ċertu libertajiet li jgħalluk t-esprim ruħe kif t ixtiqo kollu. Naqbel li għandu jkun nadrit li nesprimu Fil-ġemat li ġajjien fil-parlament, il-gvern se jiprezenta bot liġi li jgarantixi dawn id-drittijiet ċivili, li ma mizuri li jifgaw il Ta tal-espressjoni. Għal-gvern it-teknoloġija tal-informatika mux bissi importanti għall-iżvilupp personali, iżda wkoll għall-iżvilupp soċjali ta' kull individwu.